Il-ħadd li ġej fis-sala tad-Dar Ċentrali se titella l-maratona ġbir ta' fondi bris il-Partit Nazzjonalista. Dwar l-importanza ta' din il-maratona tkellem is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Francis Zammid Dimek meta kien intervistat fil-programm NetLive. Irridu nfakru li l-Partit Nazzjonalista m'għandux aċċess għal fondi oħra apparti minn dawk li jiġġenera huwa stess bil-ġenerożità tan-nies li jsostnu lil dan il-partit. Ix-xandira diretta fuq Net Television se tibda fis-satejn ta' wara nofsinhar u tibqa' għaddejja sal-11 ta' filgħaxija. L-appell tagħna ma jistax jonqos milli jkun wieħed favur il-ġenerożità mill-poplu lejna. Il-ġenerożità aħna ma nkejluhiex bl-ammont, aħna ġenerożità nkejluha anzi billi nkunu kapaċi niġbru il-ftit imma mill-ħafna. Waqt il-programm NetLive tkellem ukoll it-teżorrier Mario Elluli li għalih din se tkun l-ewwel maratona f'din il-kariga. Mingħajr il-finanzi ma nistgħux waslu l-messaġġ. Għandna bżonn ħafna finanzi biex nilħqu lin-nies darba biktar mod possibbli tal-medja, social media, il-medja tagħna. Apparti elezzjoni, mbagħad għandek il-ħidma tal-partit per se li jibqa' għaddej bl-attivitajiet b'ristrettament kif qegħdin għaddejjin bħalissa minħabba l-pandemija. Għal din l-okkażjoni qed jitħejjew logħob u divertiment li żgur se jogħġbu lill-membri kollha tal-familja matul ix-xandira ma joqsux ukoll għadd kbir ta' rigali li se jkunu qed jittellgħu minn ħin għal ieħor minn fost dawk li jkunu taw donazzjoni bit-telefon jew billi jżuru personalment id-Dar Ċentrali. Fid-daħla tal-binja wieħed se jkun jista' jagħti d-donazzjoni tiegħu kif ukoll jittessera jew iġeddet it-tessera tiegħu fi stands li se jittellgħu għal tal-apposta. It-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista qed tara li jkunu segwiti regolamenti kollha marbuta mal-pandemija tal-coronavirus fil-każ tal-persuni li l-ħadd iżuru d-Dar Ċentrali.